nsemmilkom. Il-Kristjan fost in-nies kollha tad-dinja għandu ċertament ikun mill-aktar ferħan. Għaliex il-fidi tiegħu tagħtih konfidenza u tama li ħares il-qudiem peress li jinsab f'relazzjoni infallibbli ma' Alla. Alla skont il-għan deċiż tiegħu mhux biss isejjaħ lin-nies għas-salvazzjoni imma ċertament iżommhom u iwassalhom sal-glorja. L-Apostolu Pawlu fir-Rumani kapitlu 8 jibda minn vers 28 jitkellem fuq dan is-suġġett. Nisimgħu flimkien. Aħna nafu li Alla ma dawk li jħobbuh, ma dawk li huma msejħin skont il-provvidenza tiegħu, f'kollox jaħdem id fit għal ġid tagħhom. Għax il dawk li hu għarafhom mill-bidu ippredestinhom ukoll biex jieħdu s-sura fuq ix-xbija ta' ibnu. Ħalli dan ikun il-kbir fost ħafna aħwa. Lil dawk li predestinhom sejħilhom ukoll. Lil dawk li sejħilhom iġġustifikhom ukoll. Lil dawk imbagħad li ġġustifikhom igglorifikhom ukoll. Xi ngħid mela quddiem dan kollu? Jekk Alla umana min jista' jkun kontra tagħna u li anqas il-libnu stess ma ħafira imma ta' ħalina l-koll kif ma jtenix ukoll kollox miegħu. Min se jakkuża il-magħżulin ta' Alla? Alla stess u dak li jġustifikhom. Min se jikkundannahom? Kristu Ġesu li miet jew aħjar qam mill-imwiet jinsab fuq l-eminija ta' Alla u li jidħol għalina. Min se jifridna bil-imħabba ta' Kristu? It-taħbit, it-twejjaq, il-persekuzzjoni, il-ġuħ, l-era, it-tiġrib, ix-xabra. Bħalma miktub, minħabba fik il-jum kollu jikkundannawna għal-mewt. Jodduna bħala naġ għal-qatla. Imma f'da kollu, aħna aktar minn rebbieħa bis-saħħa ta' dak li ħabna. Għax inżgur li l-mewt u l-ħajja, l-anġli u l-qawwiet, la żmien tissa u la tal-ġej, la setat, la loli u lanqas il-font u ebda ħliqa oħra ma jistgħu qatt jifirduna mill-imħabba ta' Alla li deret fi Kristu Ġesu Sidna. Pawlu hawnhekk jinsab ċert li huwa maħbub minn Alla u jiena nixtieq insaqsik esperjenzajt din l-imħabba ta' Alla. Dort lejn Kristu biex permezz tiegħu inti jkollok fiduċja f'jum il-ħaq. Nistiednek allura tkompli taqra l-Iskrittura sabiex tifhem aħjar l-Evanġelju dwar Sidna Ġesu Kristu. Grazzi.